illum illi qed naraw il-bandiera tagħna tperper fuq gżira indipendenti nifraħ magħkom u niftakar f'dawk kollha illi qabilna min ftit u min wisq, min mod u min bieħor ħatem biex jara dil-ġurnata. Nirringrazzjaw l-Alla illi tagħna x-xorti illi nkunu aħna illi flimkien qegħdin naraw ir-rappreżentant speċjali tal-Maestà tagħha itina dokument ta' Kostituzzjoni li tagħmel Malta indipendenti u sovrana. Pajjiżna fakkar 56 sena mill-kisba tal-indipendenza, il-jum li fih il-Maltin u l-Awċin bikburija raw il-bandiera tar-Renju Unit niżla u minn floka titla l-bandiera Maltija bl-ilwien bojot u homor. Il-gżejjer tagħna f'din il-ġurnata fakru is-56 sena mit-twelid ta' stat sovran biex minn dakinhar stajna ngħidu li għandna verament rajna f'idejna twelid ta' nazzjon li pass pass sar ukoll Repubblika u eventwalment issieħeb mod sħiħ bħala stat membru fl-Unjoni Ewropea. Il-21 ta' Settembru tibqa' ġurnata speċjali immens għal poplu Malti u Awċi, mhux biss il-memorji ta' dak li kien seħħ fix-xara tal-Florjana, iżda memorji ta' kif konna kapaċi nelbu kull sfida u nirnexxu bħala pajjiż tul il-medda ta' snin. Dan il-jum tant għażiż għal Maltin kien immarkat biċ-ċeremonja ta' tqejjid tal-kuruni tal-fjuri mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż f'riġlejn il-Monument tal-Indipendenza li jinsab tefa' ta' ġebla il-bot mill-post li fih l-eks Prim Ministru Malti George Porġ Oliver kien qara d-dikjarazzjoni tal-Indipendenza. Fost dawk li poġġew il-koruni fjum l-indipendenza kien hemm il-President ta' Repubblika George Vella, il-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. L-Armata pparteċipat f'din iċ-ċeremonja billi selmet lin-nazzjon b'21 tir u ċelebrazzjoni intemmet bid-daqq tal-innu Malti mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta.